F'dawn il-jiem qed isiru laqgħat għad-delegati Laburisti mal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela nittama li dawn il-laqgħat iħallu aktar frott mill-laqgħat li saru wiċċ imwiċċ miegħu għax s'issa ma ttieħdet ebda azzjoni. Sostna dan fuq Facebook l-eks Ministru Laburista Evarist Bartolo li sħaq li f'dawn il-laqgħat kien hemm min tkellem ċara u f'botta mill-aktar ċara għal nies oħra sostna li dawn ma ridux jieħdu konsulenza jew kuntratt imma il-ġej tal-poplu u l-partit. Wasaħaq illi l-laqgħat saru nxtorob il-kafe kien hemm mitbissim imma l-aktar ħaġa importanti u li tot ma saritx. ċoe, ma tieħdet ebda azzjoni u l-partit u l-pajjiż skont Bartolo daħlu f'koma. Evarist Bartolo insista li l-isfidi għal pajjiż u l-Labor huma kbar u diffiċli, wasosna li l-isfidi żdiedu meta ma teħdux passi dwar l-iskandlu tal-Panama Papers kif ukoll ikkundanna l-fatt li ma sar ebda pjan biex jilqa' għall-effetti soċjali u ekonomiċi kaġun ta' żieda deskritta minnu bħala waħda insostenibbli fil-popolazzjoni. Bartolo insista li jekk il-koma tibqa' titwal se tasal l-elezzjoni ġenerali u jiżdiedu l-votanti li jirraġunaw li minnu l-problema ma jistax ikun is-soluzzjoni u jivvotaw biex jeħilsu mill-gvern preżenti.